إذا تستعب تقرحيلي ليه الزجور ما تلفنيش أنا راح دسنا شلبتو وخينك أجلا مندي Jena lija xej ma tlabtu Tugara li għandi kem trid Santa Clausat ludi sena Mur l-isptar zur il-marid Kompli għajdli ftit tlabtu għax għajjimt li interess għax is-soltu tikteb lista bir-regali għalik stess. Missir issa ijat nikber Wandi qalbi mill-aħjar Tlabtu għal-biex din ix-xena Tal-anzjani dun id-djar Trabbi l-għal kem jiswilek dak issibu il-qoddim issa kom li liftit litra għax oġobni dan il-klim Qatlu anka priġunieri Morru ħudilhom rigal Għax il-bledmin kollha xorta Kulħadd suġġett għall-iżbal il-dan il-diskors kem oġobni għax mintix tajt li ħazin tamex tamel int min inti fuq kollox kolla bnedmin Qatlu murġo l-istituti biex jitferraħ dawk it-tfal u s-sorijiet li jieħdu ħsibhom ukoll jixraq ilhom rigal. ibni sewa hija tajtli ma klimek ħankompli nżid anka barra min pajjiżna fil-missjoni kem jamlu ġid Fl-aħħar tlabtu rigal xieraq issa ħajkolli nurik ta' kemm intkom tieħdu ħsibi rigal għall-ommi jew għalik kemmu sewna sbuf ħaddieħor tija jżommu dal-pajjiż